mill-ġdid insellmilkom il-Konkatedral ta' San Giovanni l-Belt Valletta u nilqakom għat-tifkira solenni tal-ikla tal-Mulej immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. F'dan il-jum il-Knisja tfakkar iż-żewġ sagramenti, it-twaqqif tal-Ewkaristija meta Ġesu nnifsu bidel il-ħobs u l-inbit fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu u s-sagrament tal-Ordni Sagri, issimbolizzat fil-ħasil tar-riġlejn. Matul din il-quddiesa nitolbu flimkien biex nersqu aktar viċin lejn l-imħabba u dbatija tal-Mulej filwaqt li niftakru f'dak kollha li qed ibatu. Fl-isem tal-Mistieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-paċi magħkom. Din iċ-ċelebrazzjoni solenni tal-ikla tal-Mulej nibdew it-tridu tal-Għid. Nixtieq nistidinkom biex dawn il-jiem nitlu fl-ispirtu ta' talb u nħossuna ħafna qrib Ġesu. I would like to welcome our English-speaking guests to this first celebration of the Easter Triduum this year as we begin the solemn celebration of the Last Supper, our Lord's Supper. Ħuti eżisew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadni b'tafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni
l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
nitolbu. U Alla aħna llum inġbarna biex niċċelebraw l-ikla qaddisa meta ibnek il-waħdini qabel ma ngħata l-mewt ħalla lill-Knisja s-sagrifiċċju l-ġdid li jibqa' għal dejjem u l-ikla ta' maħabtu. Għamel li minn misteru kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Il-mulej kellem lil Mosè u lil Aaron fl-art tal-Eġittu u qalilhom: Dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur, ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lill-ġemgħa kollha ta' Iżrael u għajdilhom: Fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu l-eqreb lejn daru, skont in-numru tan-nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol, hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu min-naċ jew mill-moss. Intom iżommuh sal-14 ta' dax-xahar, meta l-ġemgħa kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx u dlam. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien tad-djar fejn ikunu se jikluh. F'dik il-lejla għandhom jieklu il-laħam mixwi, b'ħobs bla ħmira u b'ħaxix morr. U tikluh hekk, ħaddejkom imħażma bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom u tikluh bl-għaġla. Dini il-mogħdija tal-mulej. Għax dak il-lejl jiena ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob lil kull minu l-ewwel fost l-imweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu, jien Jahwe. Id-demm ikun bħala sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu, u jien x'inara d-demm nibqa' għaddej, u ebda marda ma tiġi teqritkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira u intom tħarsuh bħala festa tal-mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-mulej.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Korintin. Ħuti, jien rċevejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut, ħal ħobs u wara li ratt il-ħajr qasmu u qal dan hu ġismi li jingħata likom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel qal dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Qabel il-festa tal-Għid billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għal ant il-missier u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġawebbel lil Ġuda ta' Xmul l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox fideh u li hu kien ġie minn għand Alla u kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafar dal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxuttaħħomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq xmum Pietru u dan qallu: Int mulej taħsil li saqajja. Ġesu jieġbu: Inta lissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifhmu aktar il-qudiem. Qallu Pietru: Ma jkun qatt li inti taħsil li saqajja. Wieġbu Ġesu: Jekk ma naħsillekx saqajk ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu Xmun Pietru: Mulej, mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu: Min hu maħsul m'għandux għalfejn jinħasel kollu ħlief saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif, u intom indaf, imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih, għalhekk qal: M'intomx il-koll indaf. Wara li ħaslilhom saqajhom, libes il-mantar u raġaqat fuq il-mejda u qalilhom: Tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom
hekk tagħmlu intom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Il-kalċ imbirek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. L-Apostlu missierna San Pawl meta jikteb lil Korintin jinsisti li t-talim li aħna nemmnu fih u li qegħdin nikkommemoraw, inġeddu u nfakru llum irċivih minant il-mulej. Jien rċivejt minant il-mulej it-talim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih tradut ħal-ħobs wara li ratt il-ħajr qasmu qal dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dam tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel qal dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. U l-Apostlu missierna jinsisti mela kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. L-Apostlu missierna jinsisti li aħna rċivejna dan il-kmand minant il-mulej. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. U llum ukoll niċċelebraw, nikkommemoraw u nfakru kmand ieħor li rċivejna minant il-mulej fl-istess kuntest, fl-istess jum, waqt l-istess ikla. Jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Kienet jirreferi għal ġest li ddeċida li jagħmel li jaħsel saqajn id-dixxipli tiegħu. Insista anke ma' Pietru li rrifjuta. Jekk inti ma taċċettax li l-mulej u s-sit jumilja ruħu quddiemek u jaħsillek riġlejk, inti m'għandekx taqsam miegħi. Mulej mhux saħajja biss, imma jdejja u rasi wkoll. U f'din l-istqarrija ta' umiltà ta' Pietru li jilqa' l-umiltà ta' Ġesu hemm l-umiltà tal-Knisja li llum taċċetta li l-mulej jaħsilha. Rasa, idea u saqħa. Dan ifisser il-membri kollha tal-Knisja. Fil-ġest li aħna se nagħmlu biex infakru l-istil ta' Ġesu, infakru wkoll li l-imħabba tiegħu tippurifikana. Bħalma jippurifikana u jsalvana id-demm għażiż tiegħu. Il-kalċ imbirek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Id-demm huwa l-ħajja. U allura meta aħna nissieħbu insiru xirka mad-demm ta' Kristu, aħna tħallna fil-ħajja tiegħu. Aħna inħallu lilu jaħjina, jagħtina ħajja ġdida. Mhux ta' bxejn illum il-Knisja fit-talba tagħha titlob lill-mulej li minn dan il-misteru qaddis tal-ikla qaddisa tal-mulej
li sejħila l-ikla tal-imħabba, aħna nieħdu l-imħabba u l-ħajja. Illum nitolbuh il-mulej li bil-qawwa tad-demm għażiż tiegħu, bil-misteru kbir tal-umiltà tiegħu, inaddaf l-imħabbiet tagħna, il-ħbiberijiet tagħna, ir-relazzjonijiet ta' bejnietna, inaddafhom. Għax fina hemm qaċċ għall-imħabba, imma dan l-qaċċ irid jissaffa bil-ħniena kontinwa tal-mulej. Ejjew ma niċħdux l-qaċċ li hemm fina għall-imħabba, imma llum nitolbu l-mulej li bil-misteru tad-demm għażiż tiegħu u tal-umiltà tiegħu l-imħabbiet tagħna kbar u żgħar jitnatfu, jissaffew, isiru jixbħu lil tiegħu. Għaliex il-kejl tal-imħabba vera jallimulna hu f'demmu imxerret għalina. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mela l-imħabba vera ma tiddejjaqx tingħata, ma tibżax mis-salib u titlob lil mulej li waqt li jsaffiha jagħmilha sabiħa, qawwija li tagħti l-ħajja. Illum il-Knisja tkompli tiġġedded waqt li tobdi lil mulej li jgħidilha għamlu dan tifkira tiegħi. Waqt li waqqaf is-saċerdozju ministerjali biex dan ikun jista' jsir, biex il-preżenza tiegħu ħajja fil-misteru tal-Ewkaristija, fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu jibqa' fil-Knisja. Hemm bżonn nitolbu l-ħniena tal-mulej biex ikonna qlub ġenerużi fostna li jagħtu ħajjithom biex dan il-misteru kbir isib min iħadmu, min jagħtih lill-poplu qaddis ta' Alla. Imma nitolbu wkoll li l-poplu ta' Alla ma jitbejjedx mill-mejda tal-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Kemm ħaġa sabiħa li f'dawn is-sentej li għaddew il-midja, ix-xandir bħalma qed isir bħalissa se waslu fid-djar tal-poplu Għażistana iċ-ċelebrazzjonijiet qaddisa. Imma llum f'isem il-mulej Ġesu nistieden lil kull min jista' u kif jista' biex jersa lejn il-mejda tal-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Min jaf kemm naraw ikliet sbieħ jitħejjew fuq it-television u nitalmu ħafna riċetti imma qatt ma nistgħu nduquhom. Hekk ukoll il-mulej iħajjarna billi waslinna l-immaġini, il-kelma, imma ma jistax jitmagħna virtwalment. Ejjew nersqu lejn il-mejda tal-ġisem u d-demm għażiż tiegħu. Għax din hija r-rieda tiegħu. Ma waqqafx show, waqqaf ikla. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Ħuti eżis illum qegħdin nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-Għid tal-Iben il-Waħdini ta' Alla li hu l-Għid tagħna u slim tas-sew għalina. Ew nresqu qudiemu l-bżonnijiet tal-Knisja u tal-bnedmin kollha. Għall-awtoritajiet fil-Knisja, nitolbu għall-Papa, għall-isfijiet, is-saċerdoti u djakni kollha biex jifhmu dejjem iżjed li huma msejħa biex jaqdu lil Kristu fil-bnedmin u jwassluhom għand il-Missier. Nitolbu. Għal-mexxija tal-ġnus. Nitolbu għal dawk li għandhom mafdata f'idejhom it-tmexxija tal-popli biex qatt ma jużaw is-seta tagħhom b'abbuż imma l-iżvilupp tad-dinjità tal-bniedem bl-imħabba u bil-ġustizzja. Nitolbu. Għal-vokazzjonijiet. Nitolbu lil sit il-ħsad ħalli jibgħat ħaddiema qaddisa fil-għalqa tiegħu u jagħtihom il-qawwa, il-kuraġġ u l-imħabba biex ikunu lesti jaħdmu id fit miegħu għal ġid tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Għal-familji. Nitolbu għal-familji kollha biex fihom dejjem isaltnu l-imħabba u slim u biex fejn hemm id-diffikultajiet jirbħu l-istima, ir-rispett u l-ħeġġa għall-għaqda. Nitolbu. Għal dawk li huma traduti minn ħbiebhom. Nitolbu għal dawk li qegħdin isofru inġustizzji minħabba tradiment ta' min huwa għażiż għalihom biex huma wkoll ikollhom il-ħila jaħfru u jpattu għad-denji bil-ġid. Nitolbu. Għalina l-koll. Nitolbu għalina u għad-dinja kollha f'dan iż-żmien ta' saram biex dan il-misteru tal-Għid li qegħdin niċċelebraw din is-sena jkun iżjed minn qabel sinjal ta' tama, ta' fejqan u ta' solidarjetà. Nitolbu. U Alla missier ta' mħabba bla tarf. Inti urejtna kemm tħobbna bil-ħajja, il-mewt u l-qawmin mill-mewt ta' ibnek. Isma' dawn it-talbiet li aħna wliedek qegħdin nagħmlulek u għatina dak kollu li hu ta' ġid għalina bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixra, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U l-qassis tas-sew u ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kienu l-ewwel li offrilek lilu nnifsu bħala l-vittma għas-salvazzjoni tagħna. U rrid li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta niklu l-ġisem tiegħu is-sagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa. U meta nixorbu demmu imxerret għalina, nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, Maltajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Missier ħanin miċċakontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofromlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li jħadnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek. U f'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għal-jom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqalgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma jresqu t-talb u xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-jum qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu ingħata għalina. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu,
Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Clement, Sistu, Corneliu, Ciprianu, Laurenz, Crisogonu, Giovanni u Pawlu, Cosma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom, ejna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Aħna nofru ilek fġieħ il-jum li fih Sidna Ġesu Kristu tal id-dixxipli tiegħu is-seta li jiċċelebraw il-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħu. Sedda ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisha il-qaħħa biex isir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata għas-salvazzjoni tagħna u ta' kulħadd, jiġifieri f'dan il-jum. Ħalħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalb ċi Aziz fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bredmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek. Aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna. Vittma safja, qaddisa bla teba. Il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem. Ilqaħħom bħalma oġbok tilqa' l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħenna l-jom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu
ilena id-dawl u slim. Lilna wkoll midimbin għaddejja tiegħek. Li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisina apostli u martri tiegħek. Giovanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazio, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejjem dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqassmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmien. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina Alla li tista' kollox li kif fid-dinja nissaħħu bl-ikel ta' ibnek, hekk ukoll ikun jistoqilna nissieħb miegħu fl-ikla ta' dejjem bi Kristu Sidna.
Qabel intemmu din ix-xandira tal-lejla nfakkarkom li għada fil-għodu fid-9 nhar il-ġimgħa l-kbira l-Arċisqof se jmexxi l-uffiċċju tal-qari u t-tifħir ta' sbieħ il-jum mill-Kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana. Fit-3:30 ta' wara nofsinhar issir l-azzjoni liturġika tal-Passjoni u l-Mewt tal-Mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwanni l-Belt Valletta. Għal talb relatat ma' tridu tal-għajt li jista' jingħad kemm waqt is-seba' visti kif ukoll fit-talb personali tagħkom inħeġġiġkom titlu fuq il-website soter.knisja.mt. Nawguralkom il-lejl it-tajjeb.